Kull ma jmur il-ħarsin ta' tfal tippreżenta sfidi fil-pajjiż għax dejjem inħoloq każ differenti mill-ieħor. Osserva dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-maratona ġbir ta' fondi oħloq b'isima, organizzata mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Il-maratona tiġbor fondi għas soċjetà missjonarja li tagħmel diversi xogħol lokalment permezz tad-Dar ta' San Giuseppe li tospita subin li ma jkunux jistgħu jgħixu mal-familji tagħhom. Il-barra minn xtutna s-soċjetà twettaq ħidma fil-Filippini, il-Peru u l-Pakistan. Il-Prim Ministru qal li kull deċiżjoni li l-Gvern jieħu fejn jidħlu tfal tkun dejjem meqjusa sew għax it-tfal stess joħossu l-konsegwenzi għal snin ta' wara. Żied li l-Gvern qed jaħdem biex itejjeb il-liġijiet imma żied jgħid ukoll li dawn il-biċċa kbira jinvolvu sitwazzjonijiet li fihom taqta' minn fejn taqta' joħroġ id-demm. Faħar is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl tal-mod li biex tqassam il-ġenerożità tal-Maltin. Rat il-ħar dawk il-bosta familji li daħlu għal fostering. Is-Sinjura Michelle Muscat fisem il-Fondazzjoni Marigold ippreżentat donazzjoni sabiex tintuża f'Dar San Giuseppe. Il-Prim Ministru Sinjura Muscat u waħda mit-tfal tagħhom ippakjaw ikel bażiku f'kaxxi. 17 il-missjonarju li se jmorru barra minn xtutna b'mod partikolari il-Peru se jkunu jistgħu jqasmuhom mal-foqra. Tkellimna mal-volontier Joseph Borch is-sena l-oħra tal-Peru u din is-sena tila Martu. Joqtok ukoll il-gratitudni tagħhom għax huma tant jidħlu japprezzaw li juruk mbagħad l-imħabba tagħhom. Father Franchiccini faħħar il-policies li nfisseħ u li jproteġġu l-interessi ta' tfal. Id-direttur ta' ċentru animazzjoni missjonarja Father Louis Mallija irrefera l-lamma minn Għawdex għal Malta li għamlet is-Sinjura Muscat ftit ta' żmien ilu u xebbaħ il-mewġ mal-mumenti ta' maltemp u mewġ fil-ħajja. Kompla biex jgħid li fil-mumenti tal-mewġ fil-ħajja meta ssib min iwieżnek dan jagħtik it-tama.